Talba għas-salvazzjoni tal-erwieħ għall-merti ta' Sidna Ġesu, Sitna Marija u tal-Qaddisin. Mid-djarju ta' Santa Faustina Kowalska, paragrafu 1397. Il-mulej qalli: kull meta tintilef ruħ, din il-ħaġa tnikkitni għal-mewt. Inti dejjem tfarraġni meta titlob għal-midinbin. It-talba li toġobni l-aktar hija dik li ssir għall-konverżjoni tagħhom. Hu naf, binti, li din it-talba dejjem tkun mismuha. Fl-isem tal-Missier u tal-Ben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Qaddisa Trinità, Għażiża Ommi Marija u ħbieb tiegħi qaddisin, jien inħobbkom u nixtieq nafdalkom l-eżiż erwieħ li għadhom fiċ-ċans li jikkonvertu, fosthom jien, biex dawn tassew jikkonvertu u jaslu għal dik il-qdusija mistennija minnhom. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek u jkun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Għażiż Missier Etern, min qalbi nitolbok biex fċieħ il-merti li kisbinna ibnek u Sidna Ġesu bil-mod kif ħajtu fuq din l-art, ikkonverti lil-midinbin u wassalhom għas-salvazzjoni eterna. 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 Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għażiż Missier Etern, min qalbi nitolbok biex fċieħ il-merti li kisbitilna Omm ibnek u Sitna Marija bil-mod kif għexet ħajjitha fuq din l-art. Ikkonverti lil-midinbin u wassalhom għas-salvazzjoni eterna. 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 Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għażiż Missier Etern, min qalbi nitolbok biex fċieħ il-merti li kisbunna l-qaddisin bil-mod kif għexu ħajjithom fuq din l-art. Ikkonverti lil-midinbin u wassalhom għas-salvazzjoni eterna. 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 Ikkonverti lil-midinbin u wassalhom għas-salvazzjoni eterna.
ikkonverti lil mitimbin u wassalhom għas-salvazzjoni eterna. Ikkonverti lil mitimbin u wassalhom għas-salvazzjoni eterna. Ikkonverti lil mitimbin u wassalhom għas-salvazzjoni eterna. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għażiż Missier Etern, minn qalbi nitolbok biex bċieħ il-merti li kisbinna ibnek u Sidna Ġesu permezz tad-tbatija li għadda minna fil-passjoni. Ikkonverti lil mitimbin u wassalhom għas-salvazzjoni eterna. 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 Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għażiż Missier Etern, minn qalbi nitolbok biex bċieħ il-merti li kisbitilna ibnek u Sitna Marija permezz tad-dulur li għaddit minnu waqt il-passjoni ta' ibnek. Ikkonverti lil mitimbin u wassalhom għas-salvazzjoni eterna. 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 Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għażiż Missier Etern, minn qalbi nitolbok biex bċieħ il-merti li kisbunna l-qaddisin permezz tal-martirju u dbatijiet oħra li għaddew minnhom f'ħajjithom. Ikkonverti lil mitimbin u wassalhom għas-salvazzjoni eterna. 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 Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għażiż Missier Etern, minn qalbi nitolbok biex bċieħ il-merti li kisbunna ibnek u Sidna Ġesu, ibnek u Sitna Marija u l-ħbib tiegħek u tagħna l-qaddisin. Ikkonverti lil mitimbin u wassalhom għas-salvazzjoni eterna. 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 Ikkonverti lil mitimbin
u wassalhom għas-salvazzjoni eterna. Ikkonverti lil midinbin u wassalhom għas-salvazzjoni eterna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi, Aziz Missier, tal-li jogħġbok tisma' u tilqa' din it-talba tiegħi li jiena għamilt għall-imsejkna midinbin fosthom jien, fiduċja sħiħa fil-ħniena tiegħek bla tarf. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.